L-Odwa u l-ġimgħa tajba. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum it-tnejn 13 ta' Diċembru immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum il-Knisja qed tfakkar lil Santa Luċija, Verġini u Martri. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Luċija, Verġini u Martri. Santa Luċija għexet fis-seklu 3 u mietet fil-bidu tas-seklu 4 fis-sena 304. Kienet ingħatat il-martirju wara tortura kbira. Santa Luċija tibqa' magħrufa għal dedikazzjoni sħiħa ta' ħajjitha lill-Alla li kienet bniedma ta' prinċipju għal dak li hu sewwa bagħtiet u għalhekk kienet dawl għal ħafna. Nitolbu Santa Luċija biex tkompli anki fi żminijietna tant snin wara tkun dawl biex xieda li tat f'ħajjitha. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina l-għajnuna mulej għat-talb qaddis li tressaq quddiemek għalina Santa Luċija, Verġini u Martri biex il-glorja li għandha quddiemek nċelebrawha kif jixra fuq l-art sa ma naslu li narawha fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Balam raf' għajnejh u ra lill-Iżrael mifrux fil-kamp u mqassam tribu. Imbagħad niżel l-Ispirtu ta' Alla fuqu u beda jitkellem u jgħid. Il-kelma ta' Balam bin Beor, l-oraklu ta' bniedem b'għajnejh miftuħa. L-oraklu ta' wieħed jisma' kliem Alla u jara deret Alla li jista' kollox. U jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Kemm huma sbieħ l-arejjex tiegħek, Ġakob, l-amajjar tiegħek, Iżrael. Bħal widien jinfrixxu, bħal ġonna ma xadx xi xmara, bħal siġar tas-sabbara imħawla mill-mulej, bħal masġar tal-arżnu ħdejn l-ilma. L-ilma li jfawwar mill-bramel tiegħu u nislu kotran bħal ilmijiet. Is-sultan tiegħu ola minn Agag u s-saltna tiegħu tola l fuq. U beda jitkellem u jgħid. Il-kelma ta' Balam bin Beor, l-oraklu ta' bniedem b'għajnejh miftuħa. L-oraklu ta' wieħed jisma' kliem Alla, ta' wieħed jarraf l-erf tal-oli u jara deriet Alla li jista' kollox u jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Qiegħed nara imma mhux għalissa, inħares lejha imma mhux fil-qrib. Għad titla kewba minn Ġakob u jqum xettru minn Iżrael.
il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek mulej arrafni. Ftakar fl-ħniena u t-tieba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Int tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Triqatek mulej arrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Immexxi l-msejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek mulej arrafni. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju waqt li kien qiegħed jgħallem, resqu fuq l-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu qalulu: Int bliema seta' qiegħed tagħmel dan kollu u min tgħidlek din is-seta'? U Ġesu qalilhom: ħa nagħmlilkom mistoqsija waħda jien ukoll. Jekk tweġbuni għaliha, jien ukoll ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni minn fejn kienet ġejja, mis-sema jew mill-bnedmin? Dawk bdew jirraġunaw bejniethom u jgħidu jekk inweġbuh mis-sema, jgħidilna mela għaliex m'ammintux. U jekk ngħidulu mill-bnedmin nibżgħu min-nies għax lil Ġwanni kulħadd iżommu bi profeta. Imbagħad wieġbu lil Ġesu qalulu ma nafux. U qalilhom mela nqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Int bliema seta' qiegħed tagħmel dan kollu. Din kienet il-mistoqsija li jagħmlu il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu lil Ġesu meta sabuh fit-tempju qiegħed jgħallem. Ridu jkunu jafu min tgħilu din is-seta'. Fil-fatt din is-silta tiġi ftit wara il-ġrajja ta' meta Ġesu daħal fit-tempju u keċċa il-bejja u x-xerrejja u qalilhom hemm miktub dari tkun dar it-talb immintom għamiltuha għar tal-ħallelin. Kienet ġrajja li ħolqot u xxukjat lil dawn il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu u għalhekk marru jfittxuh hemmhekk fit-tempju meta kien qed jgħallem biex jistaqsuh bliema seta' qiegħed jagħmel dan. Din fil-fatt hija mistoqsija fundamentali, mistoqsija importanti ħafna. Bliema seta' Ġesu kien jgħallem u anki kien jagħmel diversi affarijiet bliema seta'. Il għaliex fuq din il-mistoqsija iħollu jorbot kollox. Imma dawn ma kienux sinċera fil-mistoqsija tagħhom, mhux vera marru għand Ġesu biex ikunu jafu, u Ġesu fil-fatt għaraf dan u qalilhom ħa nagħmlilkom mistoqsija jien. Jekk intom tweġbuni, jien ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. U x'mistoqsija għamlilhom? Interessanti il-mistoqsija li għamel Ġesu għax hu staqsihom il-magħmudija ta' Ġwanni
jekk kien ġejja mis-sema jew mill-bnedmin. Il-mistoqsija ta' Ġesu lilhom kienet tixbaħ ħafna il-mistoqsija li huma għamlu lilu. Il għaliex Ġwanni meta kien jammet huma kienu jafu xi tfisser il-magħmudija ta' Ġwanni l-Battista, ma anke jekk imorru lura l-magħmudija ta' Ġesu stess. Ġwanni jammet il-Ġesu, is-silta li nsibu f'San Mattew tal-magħmudija ta' Ġesu hija interessanti kif hemm l-indikazzjonijiet kollha hemmhekk tas-seta mogħtija lil Ġesu. Hemmhekk fil-magħmudija li għamel Ġwanni l-Battista ta' Ġesu, San Mattew jgħid infetħu s-smawiet. Dak li hemm fil-profeta Eżajija dik it-talba mhux li kont tiċċarrat is-sema u tinżel minn hemm lill-Alla. Der ukoll l-Ispirtu Santu f'forma ta' ħammiema u nstemet il-vuċi tal-missier li jgħid dan hu ibni l-maħbub li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Hemmhekk kien hemm l-indikazzjonijiet kollha tas-seta mogħtija lil Ġesu. U għalhekk Ġesu semma din il-magħmudija ta' Ġwanni u għamlilhom din il-mistoqsija, imma huma għal din mistoqsija ma weġbux. Anzi, risposta li taw kienet li ma jridux jagħtu risposta. Fok qalulu ma rridux inweġbuk. Qalulu ma nafux. Għaliex kien ġewhom darhom ħajt. U għalhekk Ġesu imbagħad jgħidilhom naqas jien ma ngħidilkom. Għax fil-fatt fl-istess mistoqsija li għamlilhom diġà kien tom ir-risposta li s-seta tiegħu ġejja minn Alla. Jew nitolbu l-mulej illum biex hu jiftħilna qalbna dejjem għalih jagħtina qalb sinċira u jgħinna biex aħna narfu wkoll is-seta tiegħu li mhix seta li hu juża biex iġiel lilna nemmnu jew il-ġenna nagħmlu xi ħaġa, immi seta li hu juża għal ġittana stess biex ħajjitna tkun ħafna aħjar. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla f'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex kompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Santa Luċija Verġni u Martri nitolbuk mulej biex aħna nkunu nies ta' prinċipju li nagħtu xhieda bla biża' tal-fidi tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem narfu is-seta tiegħek li inti tuża dejjem għall-ġid tagħna biex ħajjitna tkun isbaħ u aħjar nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom biex inti tieqaf magħhom u jsibu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li llum jew f'dal-ġranet jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom biex inti tberikhom, tħarishom, timlihom bl-imħabba tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal pajjiżna llum jum nazzjonali, nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja u dak kollu li jġib il-qudiem id-dinjità ta' kull bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek
bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li serin nagħmlulek fit-tifkira tal-martri tiegħek Santa Luċija li jebda tiġrib ma kellu l-ħila jifrida mill-għaqda tal-poplu tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għaliex Santa Luċija ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emmejjel tiegħek tal-ħaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn middajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk.
U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' Santa Luċija u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi t-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misseri qaddisa għamel insiru nixbu li Santa Luċija fil-qawwa tal-aġeb li wrid sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Bitmiem il-qudiesa llum nagħmlu it-talba tal-Innu Malti billi huwa jum nazzjonali. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid biex tkompli tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u knisja li toħroġ. Għal aktar dettalji żur il-website vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb tal-lum. Dan il-jum nazzjonali noffru ir-Rożarju għal bżonnijiet ta' pajjiżna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarissa min-nar tal-infern. U ġener erbeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar is-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sart nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnat tal-infern u ċener rbeħ kollha u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Jikkonsidraw fit-tieni misseru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qriba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ekta fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnat tal-infern u ċener rbeħ kollha u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misseru tal-ferħ
meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ احلسنا من الدني امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كان بالبدو هسه ودايم ويبقى لدايم تدايم امين. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma t-tartana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dubita ħarissa minnata l-infern u ġenera rebeħ kolla għajn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Inkonsidraw fi reba misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw li Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ احلسنا من الدني امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا امين.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu offrinna dobitna ħarissa minnan tal-infern. U ġenera l-weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Li konsidraw fil-ħamlis misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu offrinna dobitna ħarissa minnan tal-infern. U ġenera l-weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Slima lik sultana tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, Amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, isma'na nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu tħolarina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Santa Lucia, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħdor jussaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.